It-teħid tad-droga kokaina żdied b'aktar mid-doppju bejn l-2006 u l-2017 filwaqt li fl-istess perjodu ġie rreġistrat naqis sinifikanti fit-teħid tal-eroina. Dan ħareġ mir-rapport nazzjonali li ppubblika l-Bord Nazzjonali għall-Vizzji. Ir-rapport jgħid li l-biċċa kbira ta' dawk li abbużaw mid-droga kokaina kienu irġiel. Fil-fatt dawn kienu jgħoddu għal 82% bi 18% l-oħra jkunu nisa. Minnaħa l-oħra t-teħid tal-eroina għalkemm naqas xorta r-rapport jisħaq li l-użu tagħha għadu għoli. Hawnhekk ukoll l-irġiel huma fil-maġġoranza fejn in-nisa li jieħdu l-eroina huma biss 19% għal kontra ta' 81% tal-irġiel. Carlo Olivari da Manuele, wieħed mill ħadem fuq dan ir-rapport, spjega kif qed jaraw żieda ta' nies jitolbu għall-għajnuna. Il-maġġoranza tan-nies li għadhom qegħdin ifittxu l-għajnuna minħabba li l-eroina għadha id-droga primarja tagħhom li qegħdin jaraw bħala problema. Biss qegħdin jiżdiedu anke n-nies, speċjalment fejn jidħlu nies ġodda li qegħdin ifittxu l-għajnuna kull sena, qegħdin narawhom jiżdiedu fejn tidħol il-kokaina. Sa dan it-tant il-kannabis baqgħet l-aktar droga mfittxija, dan hekk kif studju għall-2013 wara li ftit aktar minn 4% ta' dawk bejn 18 u l-65 sena wieġbu li xi darba f'ħajjithom għamlu użu mid-droga kannabis. Min-naħa tiegħu Carlo Olivari da Manuele kompla jispjega x'wassal għaċ-ċaqliq fis-suq kriminali tad-droga. Ħafna drabi tkun sitwazzjoni ta' availability, x'ħajsibu n-nies fis-suq, x'jistgħu jixtru, x'qed jagħmilhom differenti fejn jitlu drogi, biss li nistgħu ngħidu li kemm l-eroina u kemm il-kokaina fl-aħħar mill-aħħar xorta n-nies qegħdin iħossuhom li qed toħolqilhom problema. Anke l-użu ta' droga sintetika tissemma hekk kif fl-2017 kien hemm 9 qabdiet ta' droga sintetika li ammontat għal 14 kilogramma. Filwaqt li n-numru ta' overdose naqsu sentejn ilu, il-pulizija stabilixxiet 5 imwiet ikkawżati direttament mit-teħid ta' droga. Intant waqt il-preżentazzjoni tar-rapport il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon ħabbar li s-sena d-dieħla l-Gvern se jkun qed jiftaħ ċentru għar-rijabilitazzjoni ta' droga b'investiment ta' 3,5 miljun euro. U għall-ewwel darba se jkollna ċentru li jikkaterja għal dawk li huma żgħażagħ taħt 18 għal minuri li għandhom problema ta' droga. Il-ġlieda tibqa' hemm, ġlieda fis-sens ovvjament li wieħed jara kif ħajprevjeni u rridu wkoll naraw li fejn tibdil anke nġibu liġi tagħna up to date. Il-Gvern bessibu wkoll jirriloka detox f'post ieħor ċentrali li preżentament imorru fih 750 ruħ kuljum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.